Albert Kutajjar, illum ta' 48 sena, kien jarmi s-saħħa, iħobb isifer u jħobb l-avventuri. F'Jannar ta' sentejn ilu, minn ħajja mimlija enerġija u entużjażmu inbidlet ta' taħt fuq. B'Albert jaqa' solari ta' taraċ u jaħbad rasu, jispiċċa lajtiju u llum qiegħed f'sitwazzjoni fejn qajla jista' jiċċaqlaq. TVM News tkellem għal ġenituri tiegħu Mary u Joseph li ta' kuljum jaraw kif jagħmlu u jmorru jżuruh f'residenza għax ma setawx jibqgħu iżommuh id-dar. Qatt ma sennejtu u mhix ħafna. Ma bstabat ngħid iżjed. Tifel Għandu fiċċiet ta' xejn. Jaħdem biss miskin. Ommu Mary qalet li qabel Albert mitilhom ġuvni ta' 35 sena kawża tal-kanċer. Ibsa ħafna għaddejna mill-bidu. Kien qabdu kanser. Iżda minkejja dan il-kalvarju li qed iġorru ta' kuljum, Mary u Joseph huma grati għal grupp ta' ħbieb li ta' sikwit jiġu jferħu lil binhom u li qed jagħmlu minn kollox biex jiġbrulu fondi għal aktar terapija. U nirringrazzjahom minn qalbi. Kollha kemm hu. Ngħidu għall-ħares ma kinux huma għalina. Aħna minn għalek kellna. Ma sadix nagħmlu kollox miegħu. Wieħed mill-ħbieb tiegħu Wilfred Buttigieg qal li filli kellhom ħabib li dejjem joħroġ magħhom u filli spiċċa f'residenza ta' kura. Però aħna bħala grupp ta' kollettiv nerġa' ngħid u nirringrazzja dawk kollha li jgħenu tul dal-aħħar xhur u snin li kienu fejn meta noħorġu aħna naqraw hekk għamlitlu ħafna kuraġġ. U qed naraw ġej il quddiem u lan tagħna aħna irdu jiena dejjem hemmhekk ngħinu lil Albert mod konkret li titħassru ma nasibx li hija soluzzjoni. Ovvjament inħossu għadi. Ix-xewqa tal-familja u l-ħbieb ta' Albert li l-appoġġ lejh ikompli jikber ħalli bit-terapija u aktar fondi saħħit Albert tiġi l qudiem bilan li jtaffem is-sofferenza li għaddej minnha.